Żagħżugħ minn Santa Venera li jaħdem bħala cab driver inżamm taħt arrest preventiv wara li ġie mixli fil-qorti brabta ma' sejba ta' droga f'karozza u f'garaxx bħal Balzan li ma' droga allegatament kienet qed tiġi traffikata. Cliven Mallija ġie mixli fil-5 ta' Mejju kellu fil-pussess tiegħu il-kannabis f'ċirkostanzi li juru li ma kinitx għall-użu esklusiv tiegħu. L-Ispettur Jonathan Kassar li investiga l-każ qal li l-Maġistrat ġew mifsud li l-Pulizija rċeviet informazzjoni li kienet qed tinbih id-droga minn Balzan. Il-Pulizija lek marret fuq il-post u ġibdet filmati ta' żagħżugħ ħireġ mill-garaxx b'karozza. Fil-ġurnata indikata Mallija kien segwit sakemm il-Pulizija qabduh ma' persuna oħra f'karozza li fiha nstabu madwar 10 grammi kannabis. Tfittxija fil-garaxx waslet għas-sejba ta' madwar 750 gramma oħra ta' kannabis, il-Pulizija sabet ukoll 3,000 euro fi flus kontanti. Mallija wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjubin kontrih u permezz tal-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija għamel talba l-ħelsien mill-arrest. L-Ispettur Kassar oġġezzjona bil-qawwa kollha għal din it-talba minħabba l-fatt li għatem 3 persuni pajżana li jridu jiġdu. Dawn huma l-persuna li kienet miegħu sit il-karozza u sit il-garaxx. Il-Maġistrat mifsud ċaħat it-talba l-ħelsien mill-arrest u żagħżugħ baqa' miżmun fil-lokab tal-qorti sakemm jgħaddi l-perjodu ta' kwarantina u wara jittieħed il-ħabs. Il-qorti tal-Maġistrati qalet li kienet setejn raġel li għandu problema mill-vizzju ta' droga anke jekk b'ċerta riserva. Dan minħabba li r-raġel ta' 30 sena huwa mixli bi vjolenza domestika bil-Maġistrat Joseph Mifsud jgħid li din qatt m'għandha tkun ġustifikata taħt l-ebda ċirkostanza. Ir-raġel li ismu ma jistax jixxandar biex tiġi protetta l-vittma ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat bi vjolenza fuq martu. Ħareġ li nhar is-Sibt filgħaxija huwa mar id-dar tal-kunjatu wara li kellu argument mal-mara u għamel storbju barra d-dar tal-kunjatu fejn kienet qed tgħix il-mara. Fil-qorti sar magħruf li l-akkużat għandu problema ta' droga u ossessjoni. Il-Maġistrat Mifsud qal li huwa jesiġi tolleranza żero għal reati bħal vjolenza domestika li m'għandix tibqa' moħbija imma għandha toħroġ sabiex jiġu protetti l-vittmi. Il-Maġistrat saħaq li jekk hemm problema ta' droga din trid tiġi indirizzata għalli f'pajjiżna hawn servizz eċċellenti bħal Oażi, Caritas u Setqa li jgħinu lin-nies b'vizzju ta' droga u jkollhom każijiet ta' suċċessi. Huwa faħħar ukoll il-ħidma li qed issir il-ħabs fejn inqatet id-droga għax tmexxija serja u dixxilpina fil-ħabs qatt ma qatlet lil ħadd iżda id-droga toqtol. Il-Maġistrat Joseph Mifsud sostna jien ħanejnek kemm hemm bżonn, issa importanti li int tgħin lilek innifsek. Il-Maġistrat taħ il-ħelsien mill-arrest u ordna sabiex isir presentencing report. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-mara.